il-professur Joe Falzon, dekan tal-fakulta tal-ekonomija fl-Universita ta' Malta, għalli l-enerġija pożittiva fit-tmexxija tinħass ukoll fis-settur ekonomiku. Fil-waqt li fl-2012 inħolqu 2954 impjieg, fis-sena ta' wara inħolqu kważi d-doppju. Dan ifisser li inħolqu kważi 5,000 impjieg ġdid. Falzon kien qiegħed jieħu sehem fl-ewwel programm mis-sensiela Vivant fuq Wan. Jekk nispjegaw li l-ekonomija provdiet kważi 5,000 post tax-xogħol ġdid, tajjeb, l-aħħar sena, waqt li s-sena ta' qabel jisu ħloqna 3,000 job ġdid. Jibi dakha ġa huwa enerġija kbira. Fisser ukoll kif it-tnaqqis fid-deficit huwa sinjal pożittiv ħafna għal pajjiżna e kif il-gvern għandu inqas dejn għas-sena li ġejja. Barra minn hekk faħar ir-ross fil-kontijiet ta' dawlu l-ilma, l-istqar li ser jaffettwa b'mod pożittiv ħafna lill-familji Maltin u Awċin. Intant skont statistika tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika naqsu l-persuni li jirreġistraw mal-korporazzjoni għax-xogħol u t-taħriġ. Dan meta wieħed iqabbel Marzu ta' din is-sena mafrar. Fil-waqt li fifrar il-persuni jirreġistraw kienu 7,753, f'Marzu dawn niżlu għal 7,644. Minn dawn 6,889 kienu f'Malta u 755 f'Għawdex. Fil-waqt li żdiedu dawk li ilhom jirreġistraw għal iktar minn sena, naqsu dawk li ilhom jirreġistraw b'21 ġimgħa. Il-persuni b'diżabilità jirreġistraw għax-xogħol naqsu kważi b'6%.